It-terapija fil-ħajja ta' tfal morda hija importanti, imma lil hinn minnha hemm ħajja oħra. Dan kien l-appell ta' Telma Desira, li bħal dan iż-żmien 3 snin tilfet lil binta Luisa fl-età ta' 7 snin. Luisa twildet bħal trabi oħra, iżda wara l-ewwel sena il-ġenituri tagħha indunaw li kien hemm xi ħaġa ħażina. One fine day dirrigressjat dak kollu li kienet talmet fl-ewwel sena ta' ħajjitha, ġifri bażikament li toqgħod bil-qiegħda mingħajr support, li rasa ma żommix, l-speech marlura, feeding, gross motor skills u fine motor skills marru lura, u ma ovvjament indunajna li hemm xi problema neurological. It-testijiet mill-ewwel urew li ċkikna Luisa kellha kundizzjoni neuroloġika u fi ftit ġimgħat spiċċat f'siġġu tar-roti. Minn hemm beda l-proċess għal ħajja ta' terapija u sptarijiet. Għalkemm ma qalulix mill-isptar, però ovvjament tmur tfittex. Mill-ewwel sirt naf li sfortunatament ħajjita ma kienx ħadd tkun twila, allura snijiet tisma' di ħajjita ħanati każ il-kwalità ta' ħajja tagħha. Minkejja l-limitazzjonijiet tagħha, Luisa kienet tifla ferriħija mimlija ħajja. Ftit wara li għalqet 7 snin ġiet bżonn operazzjoni li kienet suċċess, iżda sfortunatament ħadet infezzjoni ftit wara li switilha ħajjita. Telma da sallum il-ġurnata seba diffiċli titkellem fuq l-esperjenza li għaddit minna mal-unika wilt tagħha. Iżamlet sforz u tkellmet ma' One News 3 ġimgħat qabel konferenza nazzjonali dwar il-kura paljattiva lit-tfal. Din il-konferenza se ssir l-ewwel darba fl-Isptar Mater Dei biex tqajjem kuxjenza dwar din il-kura li tingħata lil tfal b'ħajja qasira u lill-familji tagħhom. Ideja tajba ħafna il-fatt li il-ġenituri ma' diagnosis anka jiġu offruti terapija, counseling therapy, tgħaddi minn proċess ta' bereavement tista' tgħid. Telma kellha appell b'saħħtu għal ġenituri oħra li għaddejjin minn vjaġġ simili għal dak li għaddiet minnu hi. Jien nemmen ħafna li t-terapija importantissima, ma tistax tneħħiha, però tajjeb illi tikkrea memorji wkoll mat-tifel jew it-tifla. U apparti il-ħajja ta' terapija għandhom ħajja oħra, għandhom il-ħajja fejn jistgħu kemm jista' jkun joħorġu dak li jistgħu li huma kapaċi jagħmlu u anke jibnu social networks ma' tfal oħra madwarhom. Fit-tmiem l-intervista staqsina lil Telma kif se tibqa' tiftakar li ċkejkna Luisa. Luisa l-mitni x'inhi r-reżiljenza u kif tibqa' tikkombatti fil-ħajja. Hi kienet reżiljenti ħafna, ġifieri naħseb dik l-iktar ħaġa li għalmitni u għalmitni wkoll kemm hi kienet tapprezza dak li għamlu magħha.